ġimgħa fejn l-ekonomija ta' pajjiżna kienet ikkonfermata bħala l-iktar waħda li kibret fl-Ewropa, il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif it-tkabbir ekonomiku qiegħed hemm biex il-Gvern ikomplita jipil-ħajja tan-nies. F'attività politika fin-naxxar spjega kif dan il-Gvern qed jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies u sostna kif l-iktar avveniment laqtu din il-ġimgħa kien meta tnieda servizz ta' respite għall-qraba tal-persuni b'diżabilità b'investiment ta' miljun euro. Investiment li bieħ każa qapa Bologna fil-Mosta inbidlet f'ċentru għal persuni b'diżabilità sabiex jagħti nifs lill-qraba tagħhom. Kuntent ħafna għaliex il-Gvern qed jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji tal-dak. Il-Prim Ministru fisser kif il-Gvern se jkompli investi f'dawn is-setturi fil-waqt li tenna lill-ġustizzja soċjali u l-mobilità soċjali jibqgħu għanijiet ewlenin. Dak li għamilna differenti minn ħadd ieħor huwa illi l-prosperità li qed tinħoloq biex imbagħad tintuża għal affarijiet li għamlu differenza fil-ħajja ta' kull persuna. Tkellem dwar iċ-ċeremonji tal-graduazzjoni bħala xhieda tal-mobilità soċjali u fisser is-sodisfazzjon tal-ġenituri meta uliedhom jiksbu dan. Dik hija l-mobilità soċjali li inti uliedek jimxu iktar mill-li mxejt inti u inti tieħu pjaċir għalihom. Aħna dak what we stand for, dak li huwa il-verament l-għaliex aħna qegħdin hawnhekk. Il-Prim Ministru tenna li dan kollu huwa possibbli grazzi għas-suċċess li qed jikseb pajjiżna. Dan kif iktar kmieni din il-ġimgħa, figuri tal-Eurostat rew li b7.5% Malta għandha l-ikbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Tkabbir li skont il-Prim Ministru jitfa' il-pajjiżna f'kampjonat għalih. Isna l-Juventus qegħdin għaddejjin, jiġifieri. Qegħdin għaddejjin kważi li kalina u nieħdu pjaċir illi qegħdin nagħmlu hekk. Imma qed nagħmlu hekk bib tiegħi. Għaliex qed nieħdu d-deċiżjonijiet. Intant il-Prim Ministru tkellem dwar is-sem tiegħu fil-Kungress tal-Partit Soċjalista Ewropew u rrimarka kif wara l-ikbar kriżi finanzjarja l-għażla awtomatika tan-nies ma kienx il-Partiti Soċjalisti Demokratiċi. Hawn tkellem dwar kif id-diskussjoni importanti issa qiegħed dwar il-futur tax-xogħol hekk kif qal li nsabu fuq xifer rivoluzzjoni industrijali li ser tbiddel ta' taħt fuq il-postijiet tax-xogħol li għandna llum, b'referenza partikolari għall-intelligenza artifiċjali. Aħna l-attitudni tagħna trid tkun illi mhux biss ma nirreżistuwix dit-teknoloġija nabbraċċawha u nippruvaw niffurmaw aħna għalhekk. F'pajjiżna qed nitkellmu dwar dan kollu, għax aħna rridu nkunu minn ta' quddiem, nkunu minn ta' quddiem mhux biex jgħidulna ara dawn kemm huma avvanzati biss, imma biex nipproteġu lill-iktar nies vulnerabbli fis-soċjetà. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif il-poplu qed jara differenza minn gvernijiet nazzjonalisti preċedenti e kif il-poplu issa qed igawdi minn inizjattivi u miżuri bħal dawk taċ-ċekkijiet tal-korpi u żieda fiċ-ċekk taċ-children's allowance li se jseħħ fil-jiem li ġejjin. B'referenza għal elezzjonijiet f'Mejju ta' sena d-dieħla, il-Prim Ministru saħaq li l-impenn favur pajjiżna jirrifletti ħittim b'saħħtu li qed jirrepreżenta l-Partit Laburista. L-unika mod li veru aħna bħal ċittadini normali jista' jkollna sej u nagħmlu d-differenza f'dan kollu mod wieħed li taqbad toħroġ tivvota għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.